Fl-aħħar sigħat statistika uffiċjali ppubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ikkonfermat li l-qatt reġa' żdied għal 11-il xahar konsekuttiv. Fil-fatt f'Jannar li għadda, in-numru ta' persuni mingħajr impjieg iżdied bi ftit aktar minn 500 jew inkella bi 8% meta mqabbel ma' Jannar tal-2012. F'kummenti ma' One News l-ekonomista Carm Farrugia attribwixxa ż-żieda fil-qatt għal fatt li d-domanda għax-xogħol kibret minħabba l-għoli tal-ħajja. X'inhi r-raġuni li qatt jiżdied? Ħafna nies qed iħossu bżonn fejn qabel ma kinux qed iħossu bżonn li jkollhom job, speċjalment second job. Għaliex taħseb li huwa dan? Biex ikunu jistgħu ilaħqu mal-cost of living, mal-ħajja, jiġifieri is-suq tax-xogħol, is-supply tas-suq tax-xogħol qed jikber. L-ekonomija tikber għal Carm Farrugia jekk ikun hemm aktar persuni fid-dinja tax-xogħol. Il-mira tal-Partit Laburista hija li 75% ta' dawk li kapaċi jaħdmu ikunu qed jipparteċipaw fid-dinja tax-xogħol, xi ħaġa li fi kliem Carm Farrugia hija realistika u li teħtieġ rieda politika qawwija. Jien qed ngħid il-Partit Laburista qed jimmira aktar fil-għoli u dawn mhux affarijiet li tikkostjom, ħadd ma jista' jiġi jgħidlek immirajt wisq għaliex minn fejn se ġibhom il-flus. Dawn huma riżultat l-ewwel nett ta' political will li inti timmira f'employment iżjed minn ħadd ieħor ma jfissirx li se tonfoq flus iżjed, taf tonfoq il-flus aħjar minn ħadd ieħor. Dwar l-20,000 impjieg ġdid li l-Gvern jgħid li jinħolqu, l-ekonomista Carm Farrugia jgħid li din hija biss ħolma. Kemm taħseb illi hija realistika l-fatt illi il-Gvern qed jgħid illi ħoloq 20,000 impjieg ġdid? Oh le, dik ħolma. Dik kif tħares liha mod l-importanti huma mhux li tgħid ħloqt 20,000 jobs, billi tgħid kemm kienu pereżempju 4 snin 5 snin ilu il-numru ta' nies li kienu impjegati full time. U kemm huma jew kienu fl-aħħar tas-sena. U ssib illi l-figura ma tiċċidix iktar minn 11,000.